It-tim tal-futbol ta' Xewkija Tigers u s-Segretarjat Parlamentari għad-Diżabilità u Anzjanità Attiva laħqu ftehim bilan li jkun hemm promozzjoni b'saħħitha ta' inklużjoni fid-dinja tal-isport b'mod speċjali fil-Gżira Awċija. Waqt żjara fis-sit tat-tim, is-Segretarju Parlamentari Justin Karwana tenniet li permezz ta' din l-inizjattiva tnieda vjaġġ bilan li jesqu nies ġodda lejn l-isport u dan ikun aċċessibbli għal kulħadd. Karwana qalet li m'hemmx limitu għall-inklużjoni. Permezz ta' dan il-ftehim ħankunu qegħdin imwasslu messaġġ qawwi favur l-inklużjoni mhux biss permezz ta' logos, mhux biss permezz ta' attivitajiet differenti kemm fil-ground fejn isir it-training kif ukoll fil-ground ewlieni tal-Gżira Awċija, imma wkoll anke permezz ta' atleti li għandhom diżabilità imma wkoll huma parti minn dan it-tip. Wara dan il-ftehim il-faċilitajiet tal-klabb se jkunu disponibbli wkoll għall Special Olympics Gozo biex ta' kull ġimgħa ikunu jistgħu jsiru sessjonijiet ta' taħriġ sportiv biex bekk l-aċċessibilità tkun il-qofol ta' soċjetà ġusta. Nistab kuntenta ħafna illi għall-ewwel darba klabb min-naħa ta' Għawdex offra din l-esperjenza li t-tfal tagħna għandhom l-opportunità li b'mod inklusiv jibdew jitrejnjaw mhux biss il-futbol imma anke attivitajiet fiżiċi oħrajn, kollaborazzjoni ma' tfal tan-nursery. Huwa ta' eżempju importanti ħafna anke forsi għal klabs oħrajn. Fejn qabel it-tim tal-Special Olympics Gozo kienet jinżel Malta biex jipprattika l-isport tiegħu, din issa qed issir aktar faċli għaliex jistgħu jagħmlu dan fil-gżira tagħhom mingħajr ebda skariċċ. Huwa apparjenza ċabiħa u ħafna li għandi apparjenza ma' Xewkija u ma' Special Olympics, allura tiġi apparjenza waħda. Dan il-ftehim kien apprezzat ukoll mill-ogħla dirigenti tal-klabb. Illum huwa ġurnata storika għall-klabb tagħna, grazzi għall-ftehim li għamilna mal-Onorevoli Justin Karwana fuq l-inklużjoni ta' persuni b'diżabilità u anki tfal oħra li jiġu fil-klabb tagħna, jiġu inklużi flimkien biex jipprattikaw l-isports. Il-logħba tal-futbol naħseb waħda mill-logħba mill-isbaħ logħb illi hawn.